Monika, il-ħajja mhux dejjem wartu żgħar, fiha s-sabiħ u fiha l-ikraħ. Kultant il-ħajja ta' fittik daqsxejn fuq wiċċek u iġġalek tbati. Imma anke f'dawn il-mumenti ta' tbatija, għal min jemmen ma jaqtax qalbu għax jaf li hemm xi ħadd li jieħu ħsiebu u jaqaf miegħu. Biex ma nibdewx b'dak li kien ta' tbatija għalik u għar-raġel tiegħek fil-ħajja. Ew nibdew dak li hu sabiħ. U x'għandek sabiħ f'ħajtek? Fil-ħajja tiegħi għandi ħafna sabiħ għax għall-grazzja tal-għandi żwieġ ħina ħafna. Miż-żewġa lil Oliver, ħanarqu 4 snin miż-żewġin. U nirringrazzja lil Mulej li bnejna ħafna fis-sod, relazzjoni tagħna hija soda ħafna. Sena l-oħra kellna tarbija, qed ngħid kellna lil baby Samuel għaliex Samuel issa qiegħed fis-smewwiet dej il-bambin. Qed ngħid kellna għaliex Samuel għalkemm mhux magħna fiżikament, xorta waħda ngħidha bit-bissima Samuel hu magħna spiritwalment. Għaliex inħossuh magħna u l-ftit ħajja li jgħix kull ma jgħix huwa 6 xhur u nofs f'din id-dinja. Tagħna ħafna, għaqadna ħafna u permezz tal-Mulej jiena u r-raġel għaddejna minn esperjenza iva jibsa biex tiffaċċja imma bil-Mulej tiffaċċja bit-bissima. Tista' tispjegana ftit issa dan l-aspett ta' tbatija f'ħajtek u għaliex kienet jibsa din l-esperjenza tat-tarbija? Kienet jibsa għaliex it-tifel kellu kundizzjoni li kienet rari ħafna u ma konniex nafu eżatt il-kundizzjoni lejn xi ħadd wassalna. Allura meta inti qed tikkombatti mal-unknown ma tkunx taf eżatt. Ġifieri ma kontux tafu jekk hux sa jgħix. Għall-bidu ma konniex nafu. Meta mbagħad it-tobba saru jafu li t-tifel ma kellux wisq ħajja, hemmhekk ma tkunx faċli li inti taċċetta. Iva, għalulna li t-tifel m'għandux wisq ħajja. Għallunna wkoll li rridu ngawduh u kull minuta jista' jkun tiswa miegħu. Ġiet dar it-tifel? Le, t-tifel qatt ma ġiet dar għex 6 xhur u nofs l-isptar. Allura anka umanimament dak is-6 xhur u nofs kienu qibsa li tilgħin niżlin l-isptar kuljum. Tara t-tifel għaddej minn ċertu tbatija fiżika li kellu bżonn għajnuna ta' magni biex jgħix. Imma li nista' ngħid huwa li għalkemm kien hemm it-tbatija, jiena u r-raġel dejjem bqajna maqudin fit-talb. Aċċettajnija għal-bidu tajt għaxjien, imma mbagħad wara tajt imma x'mhux jien. Jien m'għandi xejn speċjali biex il-ħajja tiegħi tkun dejjem mixja fuq ir-rubini u hawnhekk il-Mulej qed jurini li isma' Monika, isma' Oliver. Jiena rridkom li flimkien tingħaqdu iktar għal ġieħ tat-tarbija ħalli intom tgħinu iktar għax jekk aħna nitkissru, tarbija se titkisser iktar. Jiena f'da ċirkustanzi Monika jekk tippermettili inħobb ngħidlek. Jekk tħares il fuq u tajt għaxjien, ma tirċivix tweġiba. Jekk tħares il fuq u tajt ara fixjien, taf fixjien, tirċivi tweġiba u tirċivi l-għajnuna. Jiena naħseb intom hekk għamiltu. U tinduna li ma tkunx waħdek. Tħossa, l-preżenza tagħha tħossa, it-talb tal-ħbieb u tal-familjari tħossu. Li tajt, you can't tackle this thing on your own. Bil-fors hemm dak hemm Alla li qed jgħinek għaliex aħna dajfin wisq biex nimxu dit-triq ta' tbatija waħedna. Allura jekk inti jasal il-mument fejn tajt għax jien il-Mulej mill-ewwel b'xi mod ħajatik dak il-kuraġġ biex isma' imxi l qudiem għaliex jiena ħammexxik u jekk tħalli fideh u titgħannaq mal-Mulej. Aħna jiena u r-raġel konna nsibu ħafna grazzja kbira fit-talba tar-Rużarju. Konna nitolbuha kuljum flimkien id-dar u konna nitolbu mat-tifel ukoll ir-Rużarju u konna ntuħ il-kuruna fideh. U għalkemm it-tifel mentalment ma kienx jifhem, konna nħossuh li spiritwalment iva qed jingħaqad magħna fit-talba. Allura t-tifel kienu ħossa dik laqda tal-familja u t-talb jaqqat il-familja. Fil-fatt qed tagħmel ħafna kuraġġ lili u ħafna kuraġġ lil min jaf kemm hawn nies isegwuna li xi wħud minnhom ikunu għaddejjin mid-tbatija. Il-Vanġelu li sa naqraw il-lejla u għada jgħid hekk. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħu tal-minni għax jiena ta' qalb ħelwa u umli. U intom issibu il-mistrieħ għarruħkom. Għax il-madmat tiegħi ħelwu u t-toqol tiegħi ħafif. Mill-esperjenza tiegħek jidher illi dan il-kliem tal-Vanġelu huwa veru. Tista' tgħidli jekk x'parir tagħti inti lil min ikun għaddej minn mumenti ta' tbatija li minnhom għaddejtu intom għax intom għaddejtu minn mumenti ta' tbatija kbira. Li tara li l-libnek imut fidejk miex. U tara li l-libnek li m'għandux ħajja hija tbatija kbira, hekk x'parir tagħti. Fid-dawl ta' dak li qal Ġesu, mela veru dak li qal Ġesu. Iva, u jżid oħra Ġesu.
jitkellem fuq il-madmat. Il-madmat taf x'inhu? Il-madmat huwa dik l-istrument li jżomm żewġ bejjem tat-tabija flimkien biex jerfgħu l-istess piż. U jiena nħoss illi f'naħa minnhom hemm jien jew inti u r-raġel tiegħek bit-tbatija tiegħek. U fin-naħa l-oħra biex jiġbed il-piż tat-tbatija daħal Ġesu. Dak huwa l-madmat. U veru għajek, għaliex tingħaqad ma' Ġesu u Ġesu jmexxik. Tgħidlu mulej anke jekk jiena minix nifhem, anke jekk jiena forsi minix qed nagħmel kollox kif suppost, inti jurini triq u jurik, forsi ma jurikx mill-ewwel, jew forsi tgħidlu isma' dil-kobba mhux qed insib tarfa, imma fil-momenti ta' fejn veru l-mulej tħossu li għandek bżonnu, il-mulej hemm miegħek. U jiena dibis nixtieq ngħid, ironikament l-iktar mument fejn ħassejt paċi huwa fil-mument fejn ibni miet. Ibni miet fidejja, kellu id waħda fidejja u fl-id l-oħra kellu l-kuruna tar-Rużarju. U tant it-talb huwa kbir li dak il-moment għalkemm fiżikament ibni kienet iħallini, spiritualment kont naf li qed imur f'post aħjar, qed imur fejn Ġesu, qed iduq l-inbit it-tajjeb. U żgur hemmhekk it-tifel tiegħi sab is-serħan. Alla dbatija kienet worth it għax wassalt il-libni lejn Ġesu. Jien qed ngħid min jaf kemm xerridtu dmuħ f'dawn is-sitt xhur illi minnhom għaddejtu f'din l-esperjenza. Imma nkun qed ngħid sew jekk ngħid illi dak id-dmuħ ma kienx dejjem dmuħ ta' niket, kultant kienu kol dmuħ ta' faraġġ biex ma nesaġerax u ngħid li dmuħ ta' ferħ, ma nafx jekk hux qed ninterpreta. Il-verità ngħid fil-funeral tat-tifel, tgħid li funeral ta' tarbija konna ferħanin jiena u r-raġel, ferħanin jalla ma niftihemx ħażin. Ferħanin mhux għax miet. Ferħanin mhux għax miet, għax tulet gowija jibsa. Imma ferħanin għaliex ħassejna li binna li bata fiżikament fid-dinja qed imur qed intuħ lill-Alla, qed intuħ ċans li jmur f'post aħjar. Allura hemmhekk inti tħoss dik il-paċi tal-mulej, dik il-grazzja tal-mulej li qed jgħidlek hija tiegħu li libnek, jien se nieħu ħsiebu. Jiġifieri min jittama falla, min jemmen falla u jittama fih u jerħi ruħu f'idejh, anke fil-mumenti ta' dbatija. Ħassib il-grazzja ħassib il-grazzja tal-Alla u ħassib il-faraġġ. Jalla, Monika, din l-esperjenza li għamiltu intom ta' dbatija ma jagħmluhiex ħafna nies. Imma jalla min jagħmel l-esperjenza ta' dbatija jagħmilha kif għamiltuha intom b'Ġesu f'nofskom, illi mlikom b'ħafna kuraġġ u mlikom bil-faraġġ. Mela veru dak li jgħid Ġesu, għal min jemmen fija u jittama fija, il-madmat tiegħi ħelu u l-pis tiegħi ħafif. Jalla jkun hekk għal kull min qed ibati. Mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ ħebejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok, kollox kien mogħti lili minn missieri, u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben, u dak li lilu liben irid jarafulu. Ejja għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni, għax jiena ta' qalb ħelwa u umli u intom issibu l-mistriħa l ruħkom. Għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. You're everlasting, you never change.